One more to go in the Auto Glim Lane, the Pride of Malta. Well, they're both the Pride of Malta, I beg your pardon. Mansi Bagaya, new European champ in Top Methanol Dragster with the supercharged car. The only thing he hasn't done all season. Oh, it's a cracker. It's an absolute cracker. It's Mansi Bagaya, 5:36. He finally wins a race as well. Sens ta' għaqda u gburija. Din kienet l-atmosfera fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, kif it-tlieta wara nofsinhar waslu lura iż-żewġ timijiet li għamlu l-naġieħ fl-Ingilterra f'Santapod. L-ewwel wasal it-tieni klassifikat fost tliet mit-tim, Chris Polidano, flimkien mat-tim tiegħu ta' Kalanch Racing Team. Jispjega ma' One News l-emozzjonijiet tiegħu li kienet jikkompeti ma' Malti ieħor bħalu. Ħassejt inni nistennija mill-bidu biex insuq tiġrija ma' Malti ieħor bħali. Wara li kien ilu jipprepara minn Ottubru, Chris skopra li l-minqabbad inizjalment biex jħodlu ħsieb il-karozza, persuna ta' nazzjonalità barranija, beda jqarraq bih biex jgħin lit-tim ta' pajjiżu. U għalhekk kellu jibda kollox mill-bidu ftit jiem il-bogħod mill-finali f'Santapod l-Ingilterra. U minfloku għażel biex jgħinu lil Sean Buttigieg Malti bħalu. Deċida li nbidlu kollox, Chris, bil-fatt issa morna ħafna l-qoddim, u ħeġġejna iktar ruħna, Maltin weħedna. Iktar tard imbagħad ta' Kalanch Team ingħaqdu ma' diversi nies oħra li kienu qegħdin l-ajruport biex jistennew lit-tim ta' Mr. Whippy, ir-rebbieħa. Mansi Buġejja, ix-xufier li ġie fl-ewwel post fil-Kampjonat Ewropew, jispjegalna x'ħass meta kienet jikkompeti ma' Malti ieħor fuq livell Ewropew. Konna ferħanin it-nejn aħna ħadna bidej xurxin qabel l-aħħar tiġrija. Fuq il-lajn nħarsu lej min jasal ħwel fuq il-lajn u dik it-tiġrija u. Jilqgħu lil Mansi Buġejja kien hemm martu, ibnu u ommu. Xtieq tilħaq la tikber int? FIA driver. It-tifel tiegħu jgħidilna li missieru ta' spiss jieħdu miegħu. Issa l-aħħar tal-pajjiżi ġejt miegħu li mora l-Ġermanja Hockenheim Nitro Olympics, Sweden Terperina u Ingilterra Santapod. Tifki kważi. Għasilet tiġi għaxa taħta għasam li għalbet. Għata xewtu fl-axħar. U inti ġieli tirrabja naqamija għaxa għattaħin iktar mill-karozzi mill-li miegħek? Mela nirrabju għat. U l-lum taħfillu? Morna naraw. Jilqgħu l-żewġ rebbieħa kien hemm ukoll id-deputati laburisti Chris Saġus u Carmen Uvella. Viva Malta! Paese